fl ewwel jum ta' kampanja elettorali il-mexej laburista Joseph Muscat il kandidati ta kandidati tal partit ta laburista għall-elezzjoni ġenerali tad 10 ta' marzu. Joseph Muscat għall l kampanja elettorali tal partit ta laburista hija waħda pozittiva u għal daqstant ħedġeċ l-kandidati biex iżommu din il-pozittivita. Għall il-programm elettorali tal partit ta laburista se jkun wieħed b'saħħtu fil-waqt il-kampanja ta' ija dwar il-politiċi, ija ċentrata fuq il-politiċi, il-kampanja taħna ija ċentrata fuq il-nis. Messa ċentrali tal partit laburista bil-aktarajta pozittiva li qatt u fl istoria politika taħna, Malta ta' l-koll. Muwix slogan u għamessaċ ija għajta ija tuwemmin ija xaħamil naħna f'dan il-partijt, nix tiqunamlu f'dan il-pajis, minn fejn ġejjin, id-diversità tagħna, l-aqda tagħna, il-fatt li aħna timmaqut, tgħid kollox. Tgħid xi rridu nagħmlu meta nkunu fil-gvern, tejt ħafna U hija storja b'saħħitha li għandna nejdu lil kulħadd. Għal din l-elezzjoni ġenerali, l-Partit Laburista għandu sa' issa grupp ta' 85 kandidat laburista. 74 kandidat raġel u 11 kandidat mara. Kważi nofs dawn il-kandidati ma kontestawx l-elezzjoni ġenerali ta' għammestin ilu fi il-Partijt Laburista. L-età ta medja tal-kandidati tal-Partijt Laburista hija ta' 47 sena.